Malta pparteċipat fil-konferenza internazzjonali Ocean bit-tema Baħar ta' Potenzjal li tellat f'Ateni fil-Greċja. Din il-konferenza sarfet biex il-pajjiżi kollha kommettew 11.3 biljun euro li se jissarfu f'bosta miżuri favur il-ħarsien u s-sostenibilità tal-ibħra. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġejja Sajt, sostnit l-impenn ta' Malta favur il-ħarsien u l-użu sostenibbli tal-baħar permezz ta' bosta azzjonijiet li fost oħrajn se jwaslu għal aktar investiment u tisħiħ fl-oqsma tas-sajt u l-akwakultura. Fl-intervent tagħha waqt sessjoni plenarja dwar l-isfidi u l-opportunitajiet fil-Baħar Mediterran, is-Segretarju Parlamentari saħqet kif il-Mediterran u Baħar Uniku imdawwar b'kost estiża li tmiss ma' 22 pajjiż fosthom Malta. Spjegat kif dawn il-pajjiżi jaqsmu bosta riżorsi li bihom jiġġeneraw diversi attivitajiet ekonomiċi u għalhekk hu kruċjali li l-pajjiżi tal-Mediterran ikomplu jaħdmu u jikkoperaw flimkien biex ikollna ekonomija blu dejjem aktar sostenibbli u riġenerattiva. Jiena tkellimt fuq l-importanza illi nkomplu naħdmu fuq is-sostenibilità tas-sajt tagħna. Li nkomplu nagħtu s-sosten lis-sajjieda sabiex iva naraw li dan is-settur jibqa' wieħed sostenibbli u li jibqa' jirreġenera ruħu. Fl-intervent li għamel ukoll l-eks-Kummissarju Ewropew Carmen Uvella enfasizza fuq l-importanza ta' din il-konferenza li twassal għal azzjonijiet konkreti favur l-oċeani u l-bosta komunitajiet li jiddependu minnhom. U tenna kif din il-konferenza u edizzjonijiet oħrajn preċedenti fosthom dik li saret f'Malta fl-2017 huma importanti. Ħadna parti attiva ħafna fid-disa konferenza fuq l-oċean li qiegħda ssir f'Ateni. Il-fatt li hawnhekk għaw segretarju parlamentari Alicia Buġejja Sajt, għaw rappreżentanti tal-Ministeru tal-Ambjent, kif ukoll jien qed nirrappreżenta il-Ministeru tal-Foreign Affairs, naħseb illi huwa sinjal ċar illi Malta għadha committed għal protezzjoni u l-użu sostenibbli tal-oċean. Jakkumpanjaw l-Segretarju Parlamentari fil-konferenza kien hemm l-Ambaxxatur Malti għal Greċja Joseph Kuxkiri.